Aġenziji tal-aħbarijiet u ġurnali elettroniċi madwar id-dinja qed jirrapportaw b'mod prominenti dwar kif Malta saret l-ewwel pajjiż li għamlet illegali dik li jingħad li hija terapija biex tinbidel is-sesswalità ta' persuni gay. The Guardian, Reuters, il-BBC, Russia Today u bosta siti elettroniċi dwar id-drittijiet ta' persuni gay kollha qed jiktbu bi prominenza dwar il-liġi li approva l-Parlament Malti. Jirreferu għal kif diversi rapporti ħarsu lejn kif assoċjazzjonijiet psikjatriċi f'diversi pajjiżi fosthom fir-Renju Unit u l-Istati Uniti jemmnu li din it-tip ta' terapija hija waħda perikolusa. Il-Kulleġġ Ċirjali tal-Psikjatri fir-Renju Unit u l-entitajiet li jirrappreżentaw psikologi u counselors iffirmaw dikjarazzjoni fejn iddeskrivew din it-tip ta' terapija bħala perikoluża u mhix xjentifikament pruvata. L-istess qalu l-esperti fl-Istati Uniti. Però minkejja dawn id-dikjarazzjonijiet ċari huma biss ftit il-pajjiżi li ħadu l-pass li ħal-Gvern Malti meta ressaq din il-liġi. Liġi li permezz tagħha saru rejat kriminali dawk li jissejħu conversion practices. Huwa rejat kriminali wkoll li titratta lejn l-orjentazzjoni sesswali bħala xi ħaġa li għandha bżonn trattament mediku jew li hija medikament jew psikoloġikament mhux normali.